Ejjew nipproteġu kull ħajja umana b'għoża kbira. Eżis, il-festa tal-Immakolata Konċizzjoni li ċelebrawni l-ħamis li ġej 8 ta' Diċembru, festa għażiża ħafna lilna l-Maltin. Festa li għandha l-messaġġ importanti wkoll fl-istess kelma li tant għandha tifsira, konċizzjoni, għax tfakkarni li aħna niċċelebraw lil Marija mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha. Hi bla teba mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha. Fl-istess festa hemm din id-dikjarazzjoni ċara li l-ħajja umana hija għażiża mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha. Meta aħna nitkellmu fuq l-għoża tal-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil u r-rispett lejn id-dinjità ta' din il-ħajja li bdiet, ma ngħidux hekk għax hija l-fidi li tgħidilna li hemm il-ħajja umana mill-konċepiment, jew għax il-Knisja tgħidilna hekk. Hija xjenza li tgħidilna dan. Anke sken tat-tarbija fil-ġuf turik li żvilupp gradwali tal-ħajja umana meta tarbija għadha ma twilditx. Fil-ġuf hemm xi ħadd, mhux xi ħaġa. Li tgħidilna l-fidi biex nogħżdu din il-ħajja li bdiet għax kull ħajja hija don ta' Alla. Fid-dawl ta' dan, irridu nuru tħassib kbir tagħna rigward l-emenda li qed tiġi diskussa bħalissa fil-Parlament u li jekk tiġi approvata tdaħħal l-abort f'Malta. L-emenda proposta ma titkellimx biss fuq is-sitwazzjoni ta' li tkun f'perikolu li tmut minħabba tqala tagħha. Nafu li meta jkun hemm periklu ta' dat-tip, it-tobba dejjem jippruvaw jisalvaw lill-om u lit-tarbija. U meta ma jirnexxilhomx jisalvawhom it-tnejn, jisalvaw lill-om. Kull meta sar hekk tul is-snin qatt ma nħolqu problemi legali għall-ommijiet jew għat-tobba. Ma kienx hemm bżonn ta' tibdil fil-liġi biex l-om tkun salvata jekk tkun fil-periklu tal-mewt. Imma l-emenda proposta iddaħħal xi ħaġa ġdida. Titkellem ukoll fuq sitwazzjonijiet fejn mhux il-ħajja tal-om fil-periklu, iżda s-saħħa tagħha. U tipproponi li tista' tħares is-saħħa billi toqtol ħajja umana ġdida. Dan ifisser abort. L-istorja ta' qatt ta' pajjiżi turina li l-abort daħal propju bl-użu ta' din il-kelma saħħa kif qed jiġi propost fl-emenda. Din ħaġa serja ħafna. Aħna nafu li fejn is-saħħa teħtieġ kura għandha tingħata kull kura meħtieġa u fejn l-om għandha bżonn l-għajnuna għandha tingħata kull appoġġ li teħtieġ. Imma m'għandekx toqtol ħajja umana biex tħares is-saħħa ta' xi ħadd. Meta wieħed jinnega d-dinjità tat-tarbija fil-ġuf, il-pedament tar-rispett lejn id-dinjità ta' kull bniedem, inkluż tal-mara u tal-professjonist, jitfarrak. Nixtiequ nagħmlu appell ħerqan biex insemmew leħinna b'mod ċar favur il-protezzjoni tal-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha. Namlu wkoll appell speċjali lil dawk li jġorru fuq spallejhom ir-responsabilità kbira biex jiddeċidu rigward l-emenda, biex l-għażla tagħhom tkun favur il-ħajja u mhux favur il-mewt. Nitolbu ħafna lil-Omna Marija Immakolata Konċizzjoni li dejjem tfakkarna fil-ħajja li tibda ma' tnissil biex tidħol għalina u tajna ħalli dejjem nipproteġu kull ħajja umana b'għoża kbira. Bil-qalb nagħtikom il-barka pastorali tiegħi.